Fl-aħħar jiem l-Unjoni Ewropea u t-Turkija waslu fi qbil deskritt bħala kontroversjali. Il-qbil ser jagħti tama ġdida sabiex jieqaf l-influss ta' refuġġjati għall-kontinent Ewropew bit-Turkija tingħata 6 biljun euro għajnuna minn Brussell. Dan ġie konfermat mill-Prim Ministru tat-Turkija Ahmed Davutoglu u l-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk f'konferenza tal-aħbarijiet tard il-ġimgħa fil-għaxija. Il-biljetti dawk l-immigranti u rifuġġjati kollha li jaslu fil-Greċja wara l-jum tal-Ħadd 20 ta' Marzu 2016 ser jittieħdu lura lejn it-Turkija. Dan intlaqa b'mod pożittiv fost oħrajn mill-Prim Ministru Ingliż David Cameron fejn stqarr li ser ikun hemm ħidma bejn l-Istati Membri sabiex primarjament ma jitilqux immigranti mit-Turkija. Cameron stqarr li għall-ewwel darba jħoss li nstabet soluzzjoni għal din il-kriżi. Il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi għal darbohra żamma dak li kien ilu jgħid li jħoss li sabiex ikun evitat dan l-influss ta' immigranti, s-soluzzjoni hija investiment fil-pajjiż ta' tluq. Il-Prim Ministru Tork Davutoglu stqarr li din mhix kwistjoni ta' negozjar, iżda kwistjoni ta' valuri. Huwa deskriva dan il-qbil bħala l-aħjar kompromess għaż-żewġ naħat. Fil-fema tiegħu dan ikompli juri li t-Turkija u l-Unjoni Ewropea għandhom futur komuni. Jean-Claude Juncker, President tal-Kummissjoni Ewropea, deskriva din il-kwistjoni bħala waħda mill-aktar diffiċli qatt taffrontat l-Unjoni Ewropea. Ingħaqad miegħu wkoll il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk li ddeskriva dan il-qbil bħala pass kbir il quddiem f'din il-kriżi umanitarja. Iżda madankollu esperti stqarru li dan il-qbil jista' jkun qed jikser liġijiet internazzjonali dan għaliex it-Turkija mhijiex firmatarja fil-Konvenzjoni ta' Ġinevra li tiggarantixxi l-istandards bażiċi għal dawk il-persuni li jfittxu l-ażil.